nifsu jsir fil-politika pereżempju. Jiena ħobb ngħidha di, in-nazzjon minnu, in-nazzjon huwa aħna s-sitta u n-nofs miljun l-oħra l-oħrajn. Jekk kulħadd jew responsabilità tiegħu innifsu. Dejja nitkellmu qabel il-programm fuq l-għażliet li għandek meta toħroġ tiekol. Jekk aħna ħan nissapportjaw dawk pereżempju l-businesses li jipprovdu ikel illi huwa aktar healthy. Ma dawn mhux lajnuna jridu ommi tgħidli illi sa ftit żmien l brokli ma kontx issibu hawn Malta, żied id-domanda dak li kun beda jiżra u llum issibu kollhom. Mela aħna rridu nippuxjaw, jekk aħna ħanoqogħdu ngħidu għax il-gvern missu jagħmelek għax l-oppożizzjoni missa tajtek. Aktarx ma ħajsir xejn. Jekk nu responsabilità tiegħi nnifsi ngħid isma' jiena dak ir-restorant partikolari tal-junk food li naf kemm jagħmel ħsara, ma mhux nissapportjah. Ma tarawix pereżempju intom kollha tixxu l-affarijiet li tieklu tagħkom, ma tarawix illi hemm nies illi iktar faċli tmur supermarket tixxi koċċ imbarazz milli tmur tixxi affarijiet healthy għax il-kont ikun hemm diskrepanza kbira fil-kont. Ja Mark, u tafx nirrispondi però fuq dak il-każ illi jekk inti ejjer ħansemmi l-istruttura għandek x'l-aħjar ikel tiekol u l-ammonti li għandek, inti jekk qabel kont tixtri ma nafx u tagħmel troli tifqaw tajjeb affarijiet żejda, illum għandek isma' jiena daqshekk għandi bżonn ikel għal dal-jumejn. Dak diġà qed jifrankalek ħafna mill-kont, tgħidli ma l-ikel healthy. Il-budget tgħidli ma l-ikel healthy jiswa iktar u alla ħares lih. Għax wieħed huwa tal-mass production li jagħtik riżultati tal-mass production imbagħad. Tajjeb il-qudiem barra minn fuqna kollha b'dat tip ta' ikel, speċjalment fil-fangar jista' jwassal ħafna problemi. Illi l-lum forsi ma tħallas xalih biex tixtri l-ikel, ma tħallas għalih mediċini l-qoddim. Jew kura. Tajjeb, waqt li dal-ikel apparti li waħelti, apparti li inti tuħu għosbih dak il-ħin, ħajfrankalek aktarx minn ħafna problemi. X'taħsbu intom fuq minn jgħidlek, pereżempju fuq di tal-ikel jien ġie nsib minn jgħidli u iwa billi toqgħod attent u billi tmur toqgħod il-ġim tinħeleb. Ma aħna mhux xorta ġol kaxxa minnha u x'taħsbu fuqha. Dinja wkoll problema ta' mentalità u naħseb ukoll problema soċjali li għandna. Illum ifimni, kulħadd illum joħroġ mal-ħbieb inti jekk pereżempju ħriġ flaxija. Jew iltqajtu tax-xogħol, x'ħad tagħmlu problema mortu tiklu. Li fimt allura is-social aspect sar mdawwar mal-ikel. Hemm lażliet. Imma pereżempju ġieli smajt li mortu jinnaf tagħmel alright iltqajtu mortu. Imma pereżempju illum Andri hawn options ta' għal min ili. Ngħid li Jaf x'induna d-differenza, jien induna d-differenza. Meta jkolli sħabi barranin illi huma wkoll jitrejnu ħafna iktar minni taw fil-verità, illi meta jkunu hawn huma miegħi, isni anke jinġu Malta jirnexxieli nibda nsibu l-postijiet fejn kollhom ikel healthy u tiskanta kemm hawn. Allura jiena nibda ngħid imma vizzju tagħni u forsi tal-postijiet ma nafux bihom. Ma again, ma Jekk għad imur tieħu breakfast fil-ħodu, jgħamur tiekol fl-ofsinhar jew fl-għaxija, naħseb hawn ħafna options da żmien u fuq xorx kultant ma nkunux nafu bihom u allura jdu nissapportjahom il dan.